Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kellu merħba mill-isbaħ f'lukanda f'Marsalforn meta attenda għall-ikla tal-ħbieb organizzata mill-Kumitat Sezzjonali ta' Għawdex. Adrian Delija kien akkumpanjat mid-deputati Għawċin kif ukoll l-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista u diversi kunsilliera. Adrian Delija fisser lil dawk preżenti bħala familja, dejjem hemm meta tifraħ u meta tibki, fit-tajjeb u fil-ħażin. Din ikla li twildet fi żmien ta' sfidi għal Partit Nazzjonalista, fejn hu perjodu fejn issib il-ħbieb veri li lest jibqgħu hemm anke meta jkun perjodu diffiċli, sostna Delija. Aħna se nibqgħu flimkien, wiegħed Adrian Delija lil dawk preżenti. Fit-tmiem l-ikla, il-kap tal-Partit Nazzjonalista ingħata pittura b'veduta ta' Għawdex mill-artist Paul Stellini. Adrian Delija ringrazzja lill-artist u qal li għalih din pittura mill-isbaħ taċ-Ċittadella għax fiha wkoll messaġġ li meta nkunu flimkien maqudin ħadd ma jelibna.